Ninsabu biss sigħat il-bot minn summit fi Brussell li se jinlaqqa flimkien lill-mexxejja kollha tal-Unjoni Ewropea fejn se jkunu qed jiffukaw fuq l-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea issaħħaħ id-difiża tagħha. Minkejja dan kollu, meta mistoqsi mill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon dwar kif se jkun qed jivvota, Roberta Bela għażel biss li jgħidilna issa tkunu tafu. Ġifieri kif ħadd ivvota fil-Kunsill Ewropej? Ħadd ivvota kontra? Issa tkunu tafu. Meta qed tirrappreżenta l-Malti. Diġà spjegajt b'mod ċar il-prinċipji. Ovvjament min nista' niddipartixxi minnhom. Il-Partit Soċjaldemokratiku kien ċar fil-manifest tiegħu li jrid jimplementa policy ta' sigurtà u difiża komuni u li jrid ikun hemm ukoll żvilupp fl-industrija Ewropea tad-difiża. Madankollu Roberta Bela għażel li ma jwiġibx se tkun il-pożizzjoni tiegħu. Mistoqsi ċaru tont dwar jekk jaqbilx dwar il-pożizzjoni jew le il-Prim Ministru għażel li ma jwiġibx għall-mistoqsijiet. Ma Prim Ministru m'intix twiġibni. Qed iwieġbek b'mod ċar. Intix twiġibni taqbel ma' soċjalisti jew le? Qed iwieġbek b'mod ċar, però b'mod li mhuwiex qed joġob lill-Partit Nazzjonalista. L-istess ngħid dwar l-Ukrajna u r-Russja. Meta mistoqsi mill-ġdid jekk jaqbilx ma' dak li qal il-Grupp Politiku Soċjaldemokratiku, Bela għażel li flok iwieġeb mill-ġdid jikdeb dwar dak li qalet il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Tal-President tal-Parlament Ewropew li tgħidli li ma nafx jiena ngħid. Qed inkellmek fuq is-soċjalisti u tkellimni fuq il-President tal-Ewropa. Parlament Ewropew. Sfurzat biex iwieġeb dwar jekk jaqbilx ma' soċjalisti dwar id-difiża Ewropea qal li ma jridx jerfa' responsabbiltà għax ma jemminx fiha. Jien dik ir-responsabbiltà fuq ma rridx nerfaħħa għax ma nemminx fiha. Marija Borċ, Għalnet News.